Il-ħidma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch ma taqta' xejn anka f'dawn il-jiem tas-sajf fil-fatt it-tnejn filgħaxija żar il-lokalità ta' San Ġiljan fejn tkellem ma' numru ta' residenti u dar din il-lokalità flimkien ma' sindku ta' San Ġiljan Gwido Dalli akkumpanjat minn numru ta' kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista. Alex Borch tkellem ma' Ġiljaniżi u sema l-inkwiet tagħhom dwar numru ta' kwistjonijiet fosthom l-istorbju eċċessiv, imġieba antisoċjali, ġlied u diżordni fiż-żoni residenzjali. Ir-residenti esprimew ukoll tħassib serju dwar is-sigurtà fil-lokalità. Anke wara l-inċident ikraħ li seħħ fl-aħħar jiem fejn żewġ uffiċjali spiċċaw feruti waqt il-qadi ta' dmirijietom. Alex Borch żar l-asta tal-Pulizija fejn tkellem mal-uffiċjali kif ukoll mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa. Hawn il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill-uffiċjali tas-servizz imprezzabbli tagħhom. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin insisti li s-sigurtà mhix lussu, iżda dritt fundamentali ta' kull familja Maltija u Awċija. U għalhekk li dejjem saħaq sabiex is-sigurtà issir priorità nazzjonali billi jsir investiment fil-korpi dixxiplinati tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-kriminalità u jingħata sirħan il-moħħ lill-familji. Alex Borch kien akkumpanjat f'San Ġiljan mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone u Shadow Ministers Konrad Borch Manxe, Yves Borch Bonello u Marilena Gawci. Il-Partit Nazzjonalista ilu wkoll snin jitkellem dwar l-importanza ta' studju serju li jagħti stampa tal-carrying capacity. Anka minħabba li din il-lokalità hija maqsuma f'diversi żoni fosthom f'Paċeville u Saġorni.